Il-Federazzjoni Ekwestri Malta organizzat l-ewwel edizzjoni ta' Festa Żwiemel. David De Bono, dilettant ta' Żwiemel u l-moħħ wara l-attivitajiet mifruxin fuq jumejn għal il-TVM News li l-passjoni għal Żwiemel għadha ħajja fuq ġenerazzjonijiet ta' Maltin. Tibdew minn neta żgħira, speċjalment il-jumping, u qed jitilgħu voldieri minn żgħar miċ-ċokon. Mia u Giulia għandhom 11 u 10 snin u ilhom jitħarġu fl-isport ekwestru partikolarment il-qbiż biż-żwiemel u dressaġġ minn meta kellhom 7 u 4 snin. Immur l-Olympics. Kemmeli xi darbat? Iva. Dream tiegħi hija li nikkompeti barra minn Malta fil-jumps l-għoljin. Meta jiġi żimel tiegħi, xi xajt iż-żimel tiegħi u għadu jrid jasal. Paul Owen għandu 14 sena u jistqani minn meta kien żgħir kien beda jarma biż-żwiemel ma' missieru Nanuħ. Il-ħolma tiegħi li meta nikber ikolli żwiemel tiegħi u nibqa' narma f'daw il-karattun. Franz Muscat għandu diversi stalel ta' żwiemel u kellu l-ewwel żiemel tiegħu meta kellu 12 sena. Mill-mara tgħid li indunajt li ġej, ħamsmu ta' qabel għax iħossuk li ġej, qed tifhem. Jieħdu l-ħin u jieħdu l-paċenz. Jieħdu l-ħin, jieħdu l-paċenzja ovvja, qed tifhem, titnaddafhom kuljum, qed tifhem. Jekk jista' jkun tarmhom naqa' kuljum, jiġifieri, taħsilhom. Jispjega li bħal bnedmin, iż-żwiemel għandhom diversi razzett. B'kull razza tkun adattata skont ix-xogħol jew sport. Ir-razzett, tifhem ir-razza tagħhom, pereżempju di dik tagħha hija trott jiġifieri, kulħadd bix-xogħol tiegħu. Pereżempju fi-żmien qabel kien hawn żwiemel ġew minn Tunis. Kunu jużaw ma' xogħol iktar kienu żwiemel b'saħħithom, jifilħu ħafna x-xemx, jiġifieri ma jgħajjew qatt. Waqt il-fira kien hemm ukoll sezzjoni dedikata għal ponies. Li Isabella hija volontira li ilha madwar 6 snin tuħossib iż-żwiemel u l-ponies. Daw farabelli jgħidulhom, u mbagħad għandna shetland ponies li jkunu naqri kbar. Ma daw inna neħdu ħsiebhom minn kienu baby żgħar u speċi dejjem magħhom u nista' ngħid isni għandi kelb. Żwiemel u ponies it-tnejn dak il-ferħ u s-sodisfazzjon, dimment li ngħid għalija nkun mal-annimali, dejjem inħoss dik hekk is-sodisfazzjon li nieħu ħsiebhom anke tara li mħabba lura li tuk huma. Waqt l-attività sar ukoll id-berik tradizzjonali taż-żwiemel.